Grazzi ħafna għammet l-Rut Castello, minna unek għanaddu għal suġġett totalment differenti jissa. Miħaj unek inaqdu s-sur Ivi Borġ, li huwa kuratur kif ukoll kritiku tal-arti u miħaw għanna l-artist Stephen Grima. L-għadwa it-tajba? Kif tafu l-ġimgħa illi għaddiet kellna maħna unek fl-studio l-Mattew Mirabelli, li jekkemmu ġurnalist vero fotografu wkoll, tkellimna dwar it-tema ispirat miċ-Ċina dwar il-mawra li jintkom għamiltu ma' artisti oħra fostom tajb li nsemmu l-Aron Bezzina, Envik Tabone, John Vigborg, kif ukoll Mattew Mirabelli u inti wkoll, illi tkellimna dwar l-esperjenza dwar l-arti li ritratti li jurnixxielu jieħu waqt li kien hemmhekk. U issa ħan nitkellmu wkoll dwar l-esperjenza tiegħek li kulħadd l-artist kulħadd għandu dak l-istil differenti u forsi nitkellmu wkoll dwar x'laqtek l-aktar, dwar il-materjal li inti tħobb tuża. Ekku, fl-ulju li għadda kellna xorti li morru gwejġo iċ-Ċina, ġejna mistiedna mill-Cultural Center ta' Malta. U hemmhekk rajna dan il-post meravigljuż. In-natura hija kbira ħafna. Ġejna ispirati, ħadna dell-esperjenza sabiħa ħafna u provajna nieħdu l-essenza tal-post u noħolqu xi arti minna. Bħala artisti kulħadd għamel xi ħaġa differenti kif laqtet lilu. Jiena ispirajt ruħi mix-xenarji, min-natura u mill-istejjer, mill-miti u mill-leġendi li għandhom dawn il-postijiet. Kien hemm xi leġenda partikolari jew xi post partikolari li lilek laqtek l-aktar? Iva, il-postijiet huma kollha sbieħ, però mod partikolari kien hemm Mount Fanjing li huwa għoli ta' muntanja għolja 2500 metru u fuq nett xin titla hemm 6,000 tarġa, jiġifieri tista' timmaġina x'kedda biex titla'. Tiltaqa' issib dawn it-tempju buddisti, ġifieri fil-quċċa ta' nett. U hemmhekk hemm dawn il-ġebel jibbilanċaw fuq xulxin ishom forma ta' mushroom tista' tgħidilhom u kulħadd jisfira f'mod differenti. Jiena ħadt l-okkażjoni kif kont hemm u ġbart biċċa ġebla saqsejt il-permess li min kien qed joħsieb qatt l-isma' nista' nieħu biċċa biex nintegra fl-arti tiegħi u bnejt kwadru idur ma' din il-ġebla. Ġifieri fil-kwadru hemm biċċa miċċina. Naw ftit ieħor ukoll qegħdin inkompli naraw dawn ir-ritratti verament żbieħ. Itunk dak il-feeling hekk ta' freskezza in-natura kemm mi sabiħa. Il-ħdura li hemm dik l-ispazju enormi kważi li ma jispiċċaqat. Il-kobor hija xi ħaġa impressjonanti li hemm iċ-Ċina, jiġifieri hemmhekk fejn konna aħna nistgħu nsejħulu l-pulmun tal-Ċina. Kollox naturali, in-natura hija l-ilma inkollu nieżel, il-blat, il-muntani, l-arja friska, kont inqunk minni fil-għodu, kif qed taraw ir-ritratti kont noħroġ nieħu ftit ritratti, qabel ma jkun hemm in-nies jinvadu kull hemm. Hija esperjenza sabiħa ħafna. Hemmhekk qed naraw pereżempju kumpless ta' erien taħt l-art tul ta' 27 kilometru, ġifieri tista' timmaġina x'kobor. Kien hemm swali, jekk taraw ir-ritlajt nimiss, li ġo fih kważi tidħol il-kopla tal-mostal tliet darbit fuq xulxin. L-immensità hija xi ħaġa enormi. Kif ma tistax tispira ruħek minn dan il-postijiet? Ora kollox wara sħol. Għalli kek, tant kun impressjonat li tispiċċa kważi blak liem. Is-silenzju jispiċċa jitkellem kważi ġifieri ma tajt xejn, sempliċiment il-viżwal illi ikellmek, taf kiex hekk tispiċċa. Jiena kelli problema kbira meta ġejt lura Malta, tant kemm għamilna esperjenzi f'dawn il-15-il ġurnata, il-ħin kollu minn ħaġa l-oħra, affarijiet li qatt ma tkun rajt bħalhom, li sib diffikultà sa nagħmel kif ħan integra kollox flimkien biex nipproduċi dan ix-xogħol. Din hija l-muntanja. Din hija. Dik hija l-muntanja li tkellimna fuqha.
Tajjeb, issa kemm qegħdin inkomplu wkoll naraw aktar ritratti ħalli mbagħad naraw anke moħud mill-biċċi tal-arti li inti preparajt ukoll. Tajjeb li ngħidu illi se jkun hemm il-wirja ta' dawn l-artisti bit-tema ispirat miċ-Ċina li hija parti wkoll mill-attività tal-ftuħ fis-serje tal-Happy Chinese New Year in Valletta 2018 li ta' kollaborazzjoni wkoll mal-Fondazzjoni Valletta 2018. Id-data li hija miftuħa għal pubbliku hija b'xejn, l-entratura b'xejn, ġifieri nħeġġitkom illi tmorru u taraw din il-wirja bejn it-19 ta' Jannar u 28 ta' Frar, ġifieri hemm żmien biżejjed biex tkunu tistgħu taraw din l-esibizzjoni. Ħadkun anke l-lonċjata fil-Parlament ta' Malta illi wkoll ħajkun hemm opening il-ftuħ uffiċjali ta' dan l-avveniment tant mistenni. Meta nibdew nitkellem inti kritiku tal-arti, apparti minn hekk kuratur li kulħadd tkun qed tuħsib din il-wirja, din l-esperjenza għalik. Esperjenza sabiħa u fis-sens li trid hija challenge, hija riskju wkoll għax għandek diversi artisti titqadhom flimkien furija li titla' fil-livell biex tagħmel anki ġieħ lill-Malta, sewwa f'Malta lokalment u anki mal-barrani. Qed naraw ftit mill ukoll biċċiet tal-arti li rajni anke jpinġil il-David. Stephen, il-kommenti tiegħek. Steve, darba l-oħra rajna ritratt u tkellimna fuq immaġini. Il-pittura hija immaġini wkoll. Imma tista' żjed timmanipula fis-sens li għandek il-fantasija, għandek l-immaġinazzjoni. Issa fil-każ ta' Stephen, il-xogħol tiegħu huwa ħolma, huwa l-mit illi dejjem iltqajna miegħu, speċjalment tal- gruppi etniċi lokali tal-post ta' Gwejżow. Dawn il-gruppi il-mitoloġija tagħhom hija immens rikka u jemnu illi kull grupp etniku twielet minn xi annimal. Ġifieri għandhom l-istorja tagħha eruq fondi ta' eluf ta' snin jiġifieri. Fil-fatt rajna biċċa xogħol imma mhux pittura. B'siġar jgħidulhom ferns bl-Ingliż, illi huma antikissimi illa li x'Gwejżow kien hemm il-mostri u kienu jieklu minn dan is-siġar. Fil-fatt xtaqt immur ħafna ma ħadunix għax kienet diffiċli. Ġo din il-foresta, hemm foresta illi hija partikolari għal Gwejżow, għad-dinja minn dawn is-siġar antikissima. Dan juri anki sens stramp tal-post fis-sens stramp fis-sens sens uniku differenti kien jikklaxxja ħafna mal-kultura tagħna tant kien hekk jikklaxxja li tħossok isek f'din oħra. Is-subculture shock imma b'mod sabiħ dak it-tipi. Il-ġeografija affettwat ħafna l-arti illa li xejn il-post jgħidu l karst ġeografikament, fis-sens li l-ilma kiel ħafna l-art u l-ħamrija u bidila f-muntanji koniċi isom vulkani, memx vulkani ġifiri, imma l-muntanji safej tara. Miħu l-okkazjoni. Din il-pittura sabiħa ħafna. Stephen, permettili, najdlek proset. Sabiħa. Ma rax fejn ġiba din l-ispirazzjoni. Il-pittura tiegħi mhux realistika fis-sens. Mhix riproduzzjoni ta' realtà fil-verità. Hija realtà. Imma hija realtà fija nfisha. Toħroġ il-fil tiegħek imbagħad. Inti ovvjament qed toħroġ dak li tħossu. Mhux qed tirriproduċi dak li rajt, imma qed tintih sens sinifikat kif ħassejt. Qed tinterpreta u qed tagħti l-interpretazzjoni tiegħek. Għalkemm hemm element realistiku fiex il-ġebla hemm hela. Ma xorri li tuża. Xorta rappresentattiv. Imma ħolma. Fil-ħolma aħna ngħidu tara bil-kulur kultant, jiġifieri anki l-ħolm huwa realtà. Il-ħajja kollha hija realtà. Hemmhekk hemm tliet elementi kien hemm morru daqsxejn lura. Insomma, kien hemm l-injam, hemm il-ġebel, forsi ma tantx jidher minħabba
il-biċċa disfel imma hemm ċeramika wkoll, ġif dak kollha affarijiet. Jista' jara lik bħall-artist meta tuża elementi differenti. Jiena dawk huma xi ħaġa awtentika, sibthom hemm u qegħdin hemm, jiffurmaw parti xi ħaġa reali, ċerta ta' veru. Verament jien ħankun onesta kelli l-opportunità li niġi ma kelli avvenimenti ma stajt vera għamilt il-viza kollox kelli les però bidlu ċertu dati zidu aktar ġrane ma kienx possibli li inkun magħhom nitlob li forsi il-mulej jibgħat li ċans ieħor però kienet esperjenza min jaf ġiex imdejt nara ir-ritratti u baqa' għandna xi sa jkollna artisti oħra hemm kienet żgur anki mir-ritratti tinduna aħseb u għara tkun hemm tista' tmiss bidejk u Jina mort xsib li naf kollox fuq ċina, xi mort hemm indunajt kemm hemm xtara u hemm affarijiet ma tafx bihom. Kontinenzi huma. Stephen huża anke l-batik pereżempju x hemmhekk jagħmlu l-prints. Tixtieq terġa' tmur. Mal-ewwel, jien darba żgur ma naħmel ġejk jiku. Nixtieq mur naħdem hemm fil-verità, impenġi aktar fuq il-post. Ma kellix ċans, għax tant kemm hemm distanzi kbar. Forsi tkun ix-xewqa tiegħek għal din is-sena min jaf. Jiena minħalb ningrazzjakom illi kontu magħna hawnhekk fil-programm tal-lum huwa l-aħħar programm, l-aħħar tas-sena, u xtaqt illi nagħlqu dan il-komment sabiħ apparti. Inauguralkom u l-suċċess x'tixtiequ mill-2018. Jiena nixtieq li l-arti tibqa' tini ħajja etwal, għax l-arti dejjem ħallitni ħaj b'xi mod. Nagħti jak Stephen. Jiena kif ikolli ftit paċi, nkun kontent. U anke l-kulħadd jiġifieri. Paċi. Grazzi ħafna. Il-komplement tal-jum it-tajb u l-ħidma tajba nawguralkom, però ma komm it-telespettaturi għaw nagħtu ħarsa lejn it-traffiku qed nimmaġina lil-lum it-toroq.